L-Europarlamentari David Casa qal li llum ħarġu provi konkreti li l-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keith Schembri qed jisirqu l-poplu Malti. Waqt kollegament ma' Net Live minn Brussell permezz ta' Skype il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew qal li dawn l-aħħar fatti li kienu żvelati jikkonfermaw ukoll li l-proġett tal-Power Station hu mifni bil-korruzzjoni. Provi konkreti li Keith Schembri u Konrad Mizzi huma politiċi Maltin li qegħdin jisirqu lill-poplu Malti. Provi konkreti li l-proġett tal-Power Station huwa mifni bil-korruzzjoni. Provi konkreti li l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia illum jagħtuha raġun. David Casa qal li hu jaqbel bi sħiħ ma' sejħa tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Derija li jsejjaħ għar-riżenja ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri u aktar minn hekk il-Pulizija għandha tibda tinvestigahom immedjatament.